Inselmilkom u nistedinkom għal 135 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Wieħed mill-profeti l-kbar li qarrab ħafna u jdawwal ħafna il-ħajja ta' Ġesu huwa l-profeta Ġeremija, li mill-ktieb tiegħu sejrin nisimgħu silta f'dan it-12 il-ħadd ta' matul is-sena. Ħafna drabi il-ħajja ta' Ġeremija, speċjalment id-batijiet kbar li minnhom għadda biex jibqa' fidil għall-missjoni tiegħu, kienu qishom bħal donnom tħejjija għal ħajja ta' Kristu, speċjalment il-persekuzzjoni li ġarrab mill-awtoritajiet Lut u b'mod partikolari, ovvjament, il-passjoni u l-mewt tiegħu. Fil-ktieb ta' Ġeremija nsibu siltiet twali jissejħu l-istqarrijiet tiegħu fejn joħroġ il-karba ta' qalbu quddiem il-mulej, id-dieqa tiegħu, jesprimi t-toqol tal-missjoni profetika tiegħu, imżejna, anzi, aktar mill-imżejna, mobbija bid-batijiet kbar. Ma interessanti illi minkejja id-batijiet kbar, Ġeremija jasal dejjem biex jagħmel qatt ta' fiduċja sħiħa fil-mulej Alla li sejjaħlu għal dik il-missjoni ibsa. Fis-silta ta' nhar il-ħadd sejrin nisimgħu lil Ġeremija jistqar allura it-toqol iva ta' tbatijietu imma anke l-fiduċja tiegħu kbira f'Alla. Meta jgħid int mulej li tġarrab il-ġust li tara l-ġewwieni u l-qalb, ħallini nara l-vendetta tiegħek kontrihom, għax fidejk ħallejt il-kawża tiegħi. Fidejk ħallejt il-kawża tiegħi. U propju din il-fiduċja fid-batijiet tagħmel li Ġeremija jinfex f'għanja ta' ferħ, għannu lil-mulej, faħru lil-mulej, għaliex ruħ li msejken minit il-ħżiena ħelisa. Hija din il-fiduċja f'Alla anki fid-batijiet illi Ġesu għex fil-ħajja tiegħu fuq din l-art, illi fil-Vanġelu kelmet il-mulej tixprunana għalih. Ġesu jsejħilna biex bħalu u forsi anki bħal profeti l-kbar li kienu ġew qablu, minkejja il-ħażen li hemm madwarna, Ġesu iħeġġiġna biex nafdaw kompletament f'Alla l-Missier li jmexxi l-istorja tagħna u l-istorja ta' kull bniedem. Mhux ta' bxejn li Ġesu iħeġġiġna biex ma nibżawx mill-bnedmin, imma nagħmlu qatt ta' fiduċja f'kull ċirkustanza fl-imħabba tal-Missier illi tmexxi l-istorja tagħna. Jalla din tkun l-esperjenza tagħna, ħalli minkejja s-salib li xi kultant ikonna nġorru nagħtu xhieda għal Kristu li sejħilna għalih. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.